VIP date oħra u llum qegħdin Minoa. U l-VIP date tagħna illum huwa Kert Kalleja. Kif aħna? Tajjeb ħafna, grazzi. Għandek idea ma' min id-date tagħna? Le, laqas li ċkan ideja. Għandek naqra kurżita? Ifimni, ma minnħan għatta sija nitkellem u tallem u għax tkun għad bil-qeda ma xaħat li forsi ma s-sibx xetajiet id-dum naqra dik is-sija. Aħna ħanejnuk imma xħantukom naqra stampi fuq xi xantkom titkellmu. Tajjeb, u le ifimni minna u minnem. Tlaqna naraw? Tlaqna. U t-tini mistiden tagħna tal-lejla Liam Carter, kif aħna? Tajjeb, inti kif int? Kemm li ma nara? You know right. Illum jien ħan intervistak mhux int, kif qed tħoss? Dinna rwoli, tajjeb, ħjarek. Inqas pressure. Il-kurzita għandek ma' min id-date? Għandi. Tista' tgħinni naqa' raġel jew mara? Raġel. Raġel. Milli ma sfera tad-dinja. Issa morru naraw? Ma kellix idea li miegħek, Għarej, l-ekk għu naf, kont insaqsiju għal-transfer naħseb. Le, ux vera. Anzi, bis-saxħa taħħom. Il-tajna xinna rajdu. Kull darba tamil il-reply, storja minn l-reply. Eżatt. Sabaħna dam rajtek is-sajf, sena sente ilu, daf li kienet ħafna sħana. Meta ħriġna. Ma kien lejl. Sente ilu, Sente ilu. Lejl tajjeb. Ekku, u l-axar li l-tajna face to face kien ġejt inkanta f'event il-Bormlaut kont qed tippreżenta. Fis-sajf. Kien xi Ottubru kun se jiżbal. Xorta ilu. Kif tlift iż-żmien, dawk iż-żmien tal-Covid, ismi tal-referi għalihom ma kunx naf jekk mhux senti u tlieta, isni. One big blur. Tlifta. Vera. Kont ngħid dik is-sena kien jew dik is-sena. Vera, sewwa tajb. Forsi qed nikber, ma nafx. Dik tgħallem ukoll nista' ngħidlek l-esperjenza personali. Imma għadni kemm nagħlaq 35 xahar ilu. Mela, inti inti sar minni sew. 28. 28, 7 snin. Ma kontu tinsuq l-ewwel trid noqgħod attent li d-intervista ma tiġi whatever, ma tiġix isrid intervista kien. Meta fil-sien jekk Għaxet tkun qed titkellem ma' nies u bda nagħmel mistoqsijiet u ngħid snejt nintervisthom. Qed ħanieqaf nistaqsi. Ejja nifhem, jien meta kont nippreżenta programm ħafna snin ilu kont innotajtni li kont ġejt hekk il-ħin kollu. Tul fin-natural, u. Ejja. To be fair, it's a very good way kif taqbad conversation, U le, u tħu gost xaħt jistaqsik, Eżatt. skonċiex imsaw. L-lum tandej xuf dinja ħin kollu kuħat moħħu fih innifsu li meta xaħt tisaqsik. Dan automatikament. Inti? Jina rajt, għaddej xogħol ħaġa l-oħra. Issa għandi bżonn nimur erba' tim x'imkien noqgħod naqra relax. Inti għaddej ukoll xogħol għax narak minn storja l-oħra. Nipprovaw. Suċċess kbir. Ejja. Estra. Bidlet li naqra ħajti, to be honest. Li btaħseb bidlet aktar ħajtek? Di jew tal-Eurovision? Meta kont erba' tal-Eurovision? Laqas tista' tqabbel għax. Għadna vera sa intervista ġiet. Laqas tista' tqabbel, ma laqas tista' tqabbel għax fil-verità this the night kont għadni relattivament ġdid fil-settur ma kien jafni ħadd f'sens sena qabel kont ħalta l-Eurovision ġejt it-tielet u Yusuf Saltwet bat l-emmola u tkun mistieden u hekk. Imma kont għadni żgħir, kont għadni. Ma konx titla' paġi u ma tismaħiex. This the night, Niftaħ. Mela. Imma bla tarf mbagħad eżempju għaraft inkun iktar matur fuqha l-ewwel nett kelli 33 sena dak iż-żmien, 32, meta rbaħt kont għadni ma laqthomx it-35. Cheers. Abbota mal-mejda x'bedlok. Anzi bil-kontra nafa jien. Meqali. Ħabbatix ta'? Insomma għamel li temmen fih inti, għax dik li jott. Del-fjuri, il-cocktails vera tiġu elaborati. Qabel il-gin and tonic kien ikollu l-ummi, jessa jessek għandek salit ġobja. Da mhux gin and tonic imma. Dak Blue Hawaii. Blue Hawaii. Għax il-ħaq ordnajtom qabel wasal. Ta' ġifieri, ma niġi fħaltix ħanamel, fis-sens. Le, dawk edible flowers, dak tista' tikolhom. Għajdli xef. Dak tista' tikolhom. All right. Jew titfaħħom ġod drink. Jew titfaħħom fil-plattina, skonx tippreferi. Li rrid ngħid li kont ngħidlek tipo bibla tarf isni kont iktar organizzat. Jiġifieri meta nibda niftakar simpli fi żmien This is the Night. Kienu jibatuli għal xi show u nġibhom xi ġimgħatej wara.
u f'ġimagħtejn mhux jibbukjaw jilħqu, jistgħu jsibu booking u stepni just in case. Mentri bi bla tarf kont iktar matur, ġifieri kelli minn 22 għal 33. U titgħallem. Kelli daqsxejn iktar maturità. Ta' 22. Mhux hekk. U ma kellix xejn esperjenza fil-dan għax meta tħalt. Laqqas ġifieri meta tħalt fix-xena fil-li ma jafni ħadd u fil-li jarbaħt il-Eurovision. Tkun preparat kemm tkun preparat ċertu affarijiet, isek tisbalja titgħaddi minn ċertu esperjenzi biex ġib isek il-qoxra ta' fiffa ta' ġixxi fl-industrija u mhix industrija faċli għax tibqa' on top ġifieri. Imma l-im industrija faċli, żgur li ta' news mhix faċli. U lex faċli. Xejn mhu faċli. Thank you. Thank you so much. Fil-verità, mhux kull xogħol fih tiegħu sens, I'm sure inti biex wasalt illum fejn wasalt fl-aħbarijiet ma kienx triq dritta u faċli. U le fhem xejn. U fl-istess ħin ukoll anke issa li qiegħed fejn qiegħed xort għandek iċ-challenges. Però jiena nħossni li inni nafek żmien u ma nafx kif bdejt fix-xelaj filli ma nafx li teżisti u f'daqqa waħda sħabi li Carter minnu jiena. Jien gazzetta bdejt l-lum. Mbagħad kont nikteb Malta Today, kont nikteb Business Today ukoll, mbagħad mort barra Ċipru, bdew nikteb Cyprus Mail, mbagħad ġejt lura mill-lum 2019 naħseb kien 2019 u ħadd il-PBS. U eżek ħaġa ġibha l-oħra PBS għandek iktar exposure, iktar visibilità u. Mhux hekk? U hekk għax il-print għalkemm gazzetti reazzjoni sabiħa ħafna titgħallem anka dinja ta' kif taħdem tal-medja, television hija dinja oħra mbagħad. It-tnejn sbieħ, ovvjament dejjem xtaqt naħdem television għax il-viżiv jogħġobni ħafna. Meta qed tgħid il-gazzetta, illum il-ġurnata imma il-gazzetta printjata għadha relevanti? Ħafna għadha relevanti, ġifieri Għax jien pereżempju jien ma naf il-ħadd li naralu l-gazzetta d-dar jien, imma ovvjament dak jiena. Ovvjament ir-relazzjoni nbidlet għax illum flok qed tmur qed tixtri l-gazzetta u tissiba online u sekk ġieli tkun qed tipprova tara jekk qiegħed Facebook u titlalek artiklu, ġifieri mhux bħal qabel ħadd tmur inti tixtriha l-istess bħal television insomma, qabel tistenna li jiġi l-bulettin. Illum sakemm wasal il-ħin tal-bulettin diġà taf nofs l-affarijiet li ġraw matul il-ġurnata hemm sfid oħra. Imma l-elefanti li gazzetti fis-sens hawnhekk huwa xogħol ġurnalistiku illi għall-gazzetta dal-pajjiż xkejken għandna ħafna media houses differenti. Apparti minn hekk anke l-ħsieb kritiku u l-gazzetti huma ferm meħtieġa. U sfida oħra fiha nnifisha l-industrija. Imma ġifieri artiklu li ssib fuq il-gazzetta miktuba u printed. Ħajkun l-istess artiklu li ħassib online mill-istess media house? Ħafna midrabi iva ta' fis-sens fejn naħdem jien. L-istess wieħed eżatt. Għax inhu l-iskop li tmur tixtriha flok jekk issib online? Ħafna midrabi mbagħad jiġi jittell online aktar tard. U jekk il-gazzetta għandek il-gazzetta f'idejk u għandek il-fatti preżentati f'idejk isek tara xi ħaġa iktar komprensiva. Red lamb from the chef. This is beef truffle arancini with truffle mayonnaise and parmesan cheese on top. Thank you. Thank you. Ifhem u hija relazzjoni wkoll hawn min il-karta hawn min anke biex jaqra jgħidlek it-tinix naqra fuq Word irid il-karta f'idejja taf kif, ġifieri id-differenza wkoll skont kif tkun inawhem hu. Hawn min jgħidlek ma naqrax fuq il-tablet jien ma naqrax fuq il-Kindle il-ktib f'idejja. Jien pereżempju kemm iktar sibni komdu naqra fuq il-mobile sirt il-ġurnata. Għax tagħmel zoom in u hekk. U tifal fiex tista' toqgħod ħażin ta' ma toqgħod fit-tlam, toqgħod taqra u. Żurtek ħażin ħafna lejn. Ħażin ħafna. Sakemm kertu li m'għandhom qed jiddiskutu, ħanispjegalkom ftit kif taħdem il-VIP date tagħna. Aħna preparajnilhom tablet bi ftit stampi biex inħeġġuhom jitkellmu fuq it-topics li nixtiequ aħna. Imġa naraw kif sejri. L-ewwel mill-lamus bux tibda sewwa. Jiena inċef insegwi l-pariri tiegħek. U iwa, imma l-lamus bux hija xaġa il-kultura tal-lamus bux hija li qisu x-xef qed jagħti rigal lil bniedem li qiegħed ġiekol fir-restorant tiegħu. Billi joħloq xi ħaġa
li mhux qiegħda fuq il-menu, bite size u l-iskop tagħha huwa li jiftaħlek l-aptit. Interessanti. La mużbux. So, din hija kif qalilna pulled beef bit-truffle, arancina bil-parmeġan. Ħażina mhix żgur. Wow, Truffle. Very nice. Truffle vera. Kien daħalu fil-ċina. Ija, għamel ħabta kien vera trendy, issa qabad it-triq ta' overused. Aha. Imma when done right, sorta ma tistax tneħħilu minn Xu jistona fis-sens platt, naħseb, ma naf l-ignoranza tiegħi nitkellem, imma naħseb attent kemm bħal l-istess bħal blue cheese, meta daħlu fi platt, tisek titqol vera attent. Xi overpowering. Eżatt. Le, truffle huwa kas partikolari għal dan. Għalek sajjar jew. Għadni tarħob insa, isma x'linna qalna biex nċaqalqu naqra r-ritratti u hekk ara l-bandira ta' Malta. Malta. X'isarli? Fuq Malta? Ija għadditni mistoqsija li kara. Xi preferi tikteb mużika bil-Malti u bl-Ingliż? L-ironija hija li nieħu gost iktar bl-Ingliż, nieħu gost. Għax iktar versatili, iktar tista' tuża ċertu kliem, għandek iktar għażla ta' kliem kif taqbad tgħid. Il-vokabolarju l-kelma. Il-vokabolarju huwa akbar bl-Ingliż. Imma mbagħad l-aħħar speċjalment bla tarf kienet l-ewwel diska bil-Malti li qatt ktieb. L-ewwel diska bil-Malti? Qatt ma ktib bil-Malti qabel. Inti kellek storja iswirajt ruħek minn nies u Minn koppja, eżatt. koppja. Min bla tarf law, imma mbagħad sirt inħossni isni il-kliem bil-Malti joħroġ iktar faċli. Forsi bdejt temmen fih wara s-suċċess jista' jkun. Jien naħseb taf x'ġara l-iktar isni. So lovely some white. Thank you. Malta. Sauvignon blanc. Thank you. Thank you. Thank you. Niprofa nikol bil-mod. Niprofa jgħidu li naħtaf li kell. Aha. Jien meta nkun restorant polit bħal da, nikol bil-mod. Nikol bil-mod, eh? Il-bqija, speċjalment nkun blaġla hekk minn appuntament tal-ieħor. L-ġra li issa meta qed nikteb bil-Malti issa differenti huwa li qed nesprimi ruħi b'espressjonijiet Maltin u bil-lingwa mitkellma, ġifieri kif jien nitkellem mommi missieri ma' tfajla tiegħi, mal-ħbieb. U x'nafien, ma nużax Malti li m'għadux jintuża, għaw din il-kienaw iktar milli dan. Imma għada teżisti nara li ikkun hemm ċertu lirika fid-diski Maltin, illi huma Malti li ma jintużax. Il-kelma bil-Malti għal nirringrazzjak hija niżik ħajr. Imma min jgħid niżik ħajr. Allura, teknikament huwa relevanti. U l-lingwa Mela ma sax indaħħalha f'diska niżik ħajr. U l-lingwa baqgħet evolvi, ġifieri fis-sens. Mhux hekk, mhux hekk. Ġifieri jiena oġbitni ħafna fis-sens l-ewwel kif taf jiena nħobbu ħafna l-mużika. Imma oġobni ħafna li kien hawn rinaxximent u l-artisti bdew jafdaw ukoll li joħorġu diski bil-Malti. Mużika ġifieri tagħtik pjattaforma li tħajrek u tagħtik il-kuraġġ tikteb bil-Malti. Imma anka stra pereżempju artisti oħrajn li qed joħorġu diski bil-Malti. Nsejjer ovvjament inħobbu l-Malti, imma still dejjem hemm mint li il-reġistru l-vokabolarju tiegħu jista' jwassal għal lirika sabiħa u fil-fatt bla tarf. Interpretazzjoni minn tiegħek talab mill-aqwa, ma l-lirika hija saħħitha wkoll ġifieri. Hekk naħseb kemm nixtieq nikteb diska ġeneralment. Inti? M'għandix idea x'nagħmel imma. M'għandix idea x'irrid nagħmel. Kif tibda tikteb diska? Ħanejlek, dana m'hemmx riċetta waħda. Ma l-ewwel il-lirika jew il-mużika? Again, m'hemmx riċetta waħda. Fil-każ ta' Bla Tarf, eżempju, jekk ħansemmi Bla Tarf, bnejthom flimkien. Ma ħudni lura, ġifieri taħseb kelma mbagħad tibda ddoqq il-kitarra ma nafx. Le, ara, jiena kollox esperjenzajt in terms of songwriting. Kelli sitwazzjonijiet fejn xi ħadd tani l-kliem u ntfajt bil-qeda fuq il-pjanu u ktibt xi ħaġa. Kelli sitwazzjoni fejn xi ħadd tani l-kliem tajthom il xi ħadd u kiteb il-mużika.
kelli per eżempju xattan il-music u jiena ktebt il-lirika magħha. Ġifieri hemm ħafna modi, ġati għajlek per eżempju suġġett li għandu f'moħħu u mbagħad tkun qegħdin tnej tlieta minn nies flimkien songwriters u tibnuha flimkien. Bħal romanzi u x'nafien minn nies u jagħmel struttura u min jaqbad jikteb u. Imma interessanti, Issa għandek Dalik għal-vera tajjeb, Għandek xi xogħol ġej, għandek xi diska ġdida. Ija. Bil-Malti u bl-Ingliż. Għandi diska li ħirġa li għandha 3 kelmiet bil-Malti, id-diska hija bl-Ingliż, imma għandha 3 kelmiet bil-Malti fiha. U xtaqt nagħmel dan il-test qisu hekk il-hybrid. Ħajkun. Tagħmel insomma bħal moda tħallat il-lingwi. Eżatt. Isma' hija xi ħaġa kurrenti u verta tibqa' naqra jiena ħej dal-vizzju tal-ħobs. Jien nipprova naqqas ngħidlek issew. Mbagħad is-sos u hekk vera tajjeb. Il-carbs għandna ritratt ieħor, dan tilibtu jew waħdu. Waħdu jisu jeleb. Nsab messaġġ dak biex nitkellmu fuq. Eżatt, vera. Jien da. Mhux vera. Naħseb di inti tistaqsini fuqha. Kieku jkollu hekk mill-esperjenza tiegħek fix-xogħol, like news reporting. Hekk kien xem storja li sallum hekk kważi itħonzju hekk hija xi ħaġa li baqgħetlek wisq ġo qalbek hekk. Ikun hemm ħafna ta' ġifieri speċjalment meta tmur fuq inċidenti u rapporti li tara ta' kuljum il-kronika nsejħula. Ikun hemm affarijiet ħanajdlek, pereżempju ċertu inċidenti ġibatlek messaġġ ħadd isma' inċident hemmhekk. U tmur tibda tistenna li jkun inċident normali ma mhux għax tagħmel pereżempju jkun xi tifel illum kellna każ, pereżempju tajjar tifel ta' 12-il sena anke tibda tiktibha, affettwawk għax tibda tgħid Marija Santa anke xi kultant ikunu bċikka kif l-aċċidenti. Dik xi ħaġa ta' kuljum, imma naħseb bħala storja nnifisha meta konna morna sena l-oħra il-terremoti tat-Turkija. Konna Council Summit Brussels u bajna sejri minn Brussels għat-Turkija jiena u Kamara Pearson, Justin u suqna ħafna sakemm wasalna fil-post mill-qud. U tibqa' f'moħħi kultant meta nara xi aħbar ta' terremot u għedlu ħaġa niftakar fiha għax apparti li tibda tara d-diżastru li jħalli affetti ta' terremot anke ċertu rwejjaħ, pereżempju qatt ma ninsiha r-rieħa li xammejt meta fetħu blokka li kienet waqgħet kompletament blokka kbar ġifieri daw kienet waqgħet kompletament u bdew joħorġu l-isma' il-kadavri wieħed wara l-ieħor u r-rieħa li ħarġet ma nistax nispjegaw, tieni ma ninsiha qatt. So bħala storja naħseb żgur mhux forsi dik tibqa' f'moħħi u tara d-batija tan-nies u jiġifieri affarijiet li frankament ħafna minnha qasbis noħolmuhom u. Tereza kemm inti xejn għax daw minuta qabel. Min jaf il-pjanijiet li kellhom fil-ħajja tagħhom u min jaf jinnaf forsi l-argument li kienet kemm kellhom mal-raġel jew mara jew. Mhux hekk, ekku, ġifieri f'ħakkatajn komunità sħiħa sfaxxat fix-xejn għax daw vera postijiet enormi mal-komunità f'dan ir-reġjun żgħir, pereżempju qed mir-reġjuni kien viċin is-Sirja. Qed ngħidlek is-suq fejn is-suq kull ma tara kissir, ġifieri mbagħad kif ġejt Malta ftakar kont qed ninsuq u f'moħħok jibqa' jisu wara ġimgħa hemmhekk moħħok jisu jibqa' traumatizzat. Dak kont qed insuq li ftakar jibda nara jitlallu nistrama moħħi. Kienet affettwatni naqa'. Vera, għas nirrealizzaw, ġifieri xi kultant anke tibda tgħid terremot hemm u 70 persuna mietu hemm u 100 persuna mietu hemm. Xi kultant qas tara taqra xi ħaġa bħal din, ma qas tara l-umanità u xi tfisser. Tkun hemm isek biex idduqha. Ġifieri tiftaħ l-aħbarijiet, jekk ħadd tfittex l-aħbarijiet internazzjonali dejjem ħassib xi diżastru naturali jew xi sitwazzjonijiet bħal dawn. Imma l-ewwel darba li realizzajt fil-veru sens tal-kelma d-diżastru li ħallu daw l-affarijiet. Żomm, karozza qudiem garax.
Le, mux jid, mela min. Stenna. Contest. Contest. Aħna semmejna li kanna lejl tajjeb sentejn ilu flimkien sanna xtinsama stampa dik. Eżat, le, għal nkunu ċari sawa. Kanna lejl pjaċevoli. Anka dik tisama ħazi. Bħal żewġ tiħbieb. Eżat. Insomma. Kien klab viċin id-dar tiegħu. Id-dar tiegħu. U ovvjament bħala bnidem responsabbli. Għalli Kien hemm ġiex drinks żejda u għetlek aħjar ma s-suqx. Ma s-suqx. U ħallejt il-karozza parkjata fej kienet. Eżat. Imma nserta li fej kienet fidla mandunajniex li kien garax. Inti mandunajx li kien garax. Inti? Jien ma kontx naf li t-parkaj qudiem garax, għax jiena konti għad id-dar qed nistennik. Insomma, u rinċifi telefonata ma' t-missieri, ma' naxxala. Tista' timmaġina kif. Muxek. Ma fil-luq jisib li t-tawjawni, Ġeri t-tawjawk? Le, għatma t-tawjawni. Darba t-tawjawni. Għatma t-tawjawni. Imma kelli minn daw il-kommedi jek li jkun ġemplu li mill-pulizija għax nkun ovvjament parkjajt ximkien li mus suppost u jagħmlu n-number plate u hekk. Il-qatali tiegħu. Il-qatali tiegħu xejdu lek hawn mill-lassa. Tarrabat. Ejju, alright. X'għamilti? Eżatt, vera. Però għalija l-iktar kienet tad-daħ għax int kont riqed fuq is-sufan. U jiena qiegħed ġorkxina. Tixxemx. Mhux hekk, imma inti l-qatali ħadd. Għax inti riqed fil-fond. Jiena qed nara l-mobile idoq u inti qasbis indunajt li tidoqlok il-mobile. U jiena għedlek, Lea. Idoqlok il-mobile. Hello? Għaw mill-lasħarra. Walajqom, konti t-namillek il-kafe, għaskallek bżonnu. Ma vera, ta' kif ovvjament tinħasad u law bil bantu naħx il-parket qudiem garaġġ jekk ikun dak ir-raġel li jkun irid jaċċessa l-garaġġ. Mużek. Mela. Ġrat li bil-kontra wkoll, mela. Kulħadd jiġri, to be honest, imma dakinhar inti bżonn għandna bżonn doħorġu waħda. Għandna bżonn. Tiġiet u news biss. Mhux hekk imma kif tiġri u x-xogħol u l-ħajja tieħu over. Vera, Imma, però qed issemmi hekk. Jiena issa nisena u nofsa rus. U Kristin daħlet li xi ħaġa fil-ħajja tiegħi li jiena qatt ma kelli qabel. Ma kontx naf nippjana. Il-ġimgħa Kristin hija persuna tippjana ħafna. Ġimgħa b'ġimgħa aħna darba bil-ġimgħa jkollna weekly plan, litteralment. Biex inkunu nistgħu nippjanaw, isma' pereżempju m'għandix għalfejn issajjar jekk jiena Wednesday minn ixħan niġi, pereżempju illum qegħdin hawn. Għalfejn ma xogħod issajjar. Pereżempju sandi l-istess problema, jiena x'meċ l-ommi li għandi di u sajret li ġifieri. Ġifieri sa tmur id-dar. Tmur nikol bil-fors. Eżatt, għax hekk ma tikolx tgħidlek asħaq tinsajjarlek. Apparti minn hekk tinkwieta ħasra, ġifieri rid nikol. Eżatt. Issa ir-raġuni fejn ngħidlek hekk hija pereżempju ma kontx nippjana, mbagħad kont ngħid ma kif qatt meta nibgħat il-sħabi kulħadd diġà għandu xi ħaġa. Ovvja x'ikunu diġà ppjanaw. Jiena bħalek jasal il-weekend nibda nibgħat. Eżatt, x'għatagħmel, eżatt. Nistenna li kulħadd jistenna lili biex il-ġimgħa fil-ħaxija ħajjitilqu kollox minn idejhom. Taf kif? Imma taf x'jiġri, tkun imdorri hekk, ġifieri jiena sħabi li nafhom konna żgħar mill-karkar konna birna flimkien. U dejjem kienet ħaġa naturali li kulħadd idur fuq xulxin meta tasal il-ġimgħa. Il-ġimgħa x'ħad tagħmlu guys? Big G's, sawna lem, la. Eżatt, l-għallu xe tissemmi. Mhux hekk. Imma mbagħad tipo tinbidel l-affarijiet kulħadd isu jimraħ minn relazzjoni minn. Mhux hekk u l-karriera u jien pereżempju l-weekend kważi nippreferi ma noħroġ meta ma nkun xogħol. Preferi noqgħod ġewwa sirt. U l-ġimgħa ta' żorba, lejja ta' ġimgħa sieħa. Eżatt. Lejja ta' ġimgħa sieħa meta tasal il-ġimgħa. Però biex noħorġu rridu nippjanawha, ġifieri rridu noħorġu l-kalender u niftehmu ngħidu dakinhar ma ndaħlu xejn. Għandi bżonn Ma nagħmlu waħda hekk, nagħmlu waħda klik. Ma toffrix xi konsulenzi jew it-tfajlat jekk forsi tibda tippjana li l-kalendarju. Iva. Wkoll. Iva, fatti xi ħaġa li qegħdin qiegħed tibniha, imma qed ngħinha naqra mill-ftit esperjenza li għandi jiena qed tagħmel training course, life coaching għajdulu. Aha. Yes. Għandi bżonn. U waħda mill-affarijiet li qed tagħmel huwa
time management u li huwa xi ħaġa verament interessanti. Jien qed ngħidlek ġbina kont minn ħaġa l-oħra dejjem għaddej gas dawn, bla pjan ta' xejn il-ġimgħa tgħaddi f'saltwet għadda xahar tlieta u ngħid imma jiena x'għamilt. Nkun għamilt ħafna affarijiet imma m'għandix rendi kont. U taf x'inhi ħaġa tibda timbotta fuq oħra. Eżatt. Qatt m'għandek dak is-sense of accomplishment għax kull darba li l-estate xi ħaġa diġà qiegħed f'nofs xi ħaġa oħra jew żewġ affarijiet oħra fl-istess ħin. Ma tantx nippjan, mhux ma nippjanax tajjeb, imma l-affarijiet tiegħi personali, biex nibqa' nafx kemm biex immur nimla l-gas tal-AC. Issa tiġi xi heat wave. Tal-karozzetta jew tad-dar? Tal-karozza. Issa tiġi xi heat wave galore. Kun hemm balla nisan tal-ACs? Balla nisan tal-ACs. U tagħmel xi siegħa u nofs tistenna biex jimlilek. Dak l-aspett ġifieri fuq xogħol hekk orajt imma tinġi għall-affarijiet tiegħi personali. Anke pereżempju biex immur xi ħwejjeġ dejjem ngħid u issa ħammur sa poġġi bil-qiegħda, mbagħad nasel id-dar, tiċċillja, tidħol dik il-vena ta' ħsieb tgħid. Nefmek. Xa Netflix, nxa xi ħaġa. Eżatt, għandi l-karozza l-ħars nurjek il-karozza jiena minn ġewwa. Aw xaw. L-ħarstala tiegħi. Covid? Well, I mean, jew xatt isu għandu riħ u għet jħu kikrate u Nafra fejn mort tal-Covid, ħaġa. Ma nafx qas jiena. Fissjoni. Jien naf dbati bis-sajn. Ta' mbagħti. Naħseb ma nistax ma tbatix dal-pajjiż għax kultant ikun hawn istra biex għamlu jkun hawn it-temp ġej mit-tramuntana tal-Afrika, jista' jibda tħoss meta jkun dak it-temp hekk ġibli toħroġ barra jisek ġodjun. Ejja. Naf kif tgħid. Jien bħalissa jgħat naħajk. Sajt hekk. Mux, għaw, għet noħnis minn emniħri, ma għandi isu blockage, nħun blockage ġaw wara jek. Imma sibt sistema tajba biex norqot. Tamel dan għaw il-Tiger Balma. Fimniħri, mux għaw. Fimniħri. Jek, ġibir ndaħ namel ring ġewa. U tiskandi dik il-rija taf kemm qawwija. Taf li mu Tiger Balm inti dak li kun. So eukaliptus hekk. U ovvjament tibda tiftaħ hekk, tiftaħ. U bis-saħħatek ma nonħorx. Tonħorx ukoll. Għaxina. Diġit rakkomandata jew ordnata? Le, dina kien esperiment li rnexxa. Toħor ħafna. Apparently. Għaxi ma kux sama xi rriħ. Nonħorru nitkellem. Ukoll? Għaj, ma ħafna nitkellem. Zajt, ben il-qalkom għal-bolettin sieħ tal-aħbarijiet jena li jem. Le? Ma nafx. Ġila għalu l-ek li l-ewwel darba niftakar detlajna u deċina u sħabi qalu li x'qed jiġri għalfejn titkellem fil-għaxija, jien ma kontx għaddejn ma kontx naf li nitkellem fil-għaxija, ovvjament. Id-dar. Ommi ġieli kienet tgħidli meta konna żgħar kont nitkellem u hekk. Hemm inti torqod f'kamra lik id-dar? Kamra lija. Imma mbagħad niżilt app li tirrekordja meta inti titkellem, ġifieri tibqa' hemmhekk silenzjuża matul il-lejl, kif tħoss li hemm sound fil-kamra tirrekordja. U qed ngħidlek l-iktar affarijiet random li qatt tista' timmaġina f'ħajtek. U affarijiet li jibdew joħorġu mill-kuruturi memorji li tkun insejt, għalhekk affaxxinani l-moħħ għax memorji li tkun insejt. Pereżempju ġieli toħlom fuq xi ħadd li tkun ilek ma taraħ snin. U bl-ebda mod ma jkun konness mal-preżent tiegħek, ma tibda tgħid ma kif ġieli f'moħħi. U naffaxxina ruħi fuq dawn l-affarijiet. U naqra fuq. Imma sew qaf naqra x'kull ħolma l-lajbierek għandha interpretazzjoni. Mela. Għandha interpretazzjoni, mbagħad nagħmel xi ġurnata overthinkja, nibqa' naħseb u hekk. Fimni fil-verità, għaw minn għaw ħafna counter arguments għalih dan is-suġġett, għaw minn jgħid huwa brain dump, ġifieri inti dak il-ħin il-moħħ ikun qed jiffiltra u qed jipproċessa l-informazzjoni mill-ġurnata ta' qabel. U peress li inti tkun qiegħed fid-dream world, like ma tistax il-moħħ konxu, you know, jissistemizza kollox, inti tkun qiegħed subconscious mind. Jiena nemmen li imma u xi ħaġa li nemmen ħafna fiha hija li meta tqum qabel torqod u meta tqum. L-għar ħaġa tista' tagħmel u jiena nagħmilha dil ħaġa hija li tuża l-mobile. Okej, nagħmilha. Jiġifieri kif inqum l-ewwel ħaġa nħares lejn l-arloġġ. U mbagħad nispiċċa Instagram, Facebook, mill-ewwel. U l-moħħ ikun għadu delta mode, ikun jgħat mod li jekk inti dak il-ħin taħseb fuq xi ħaġa u timmedita tista' il-ġurnata tbiddilha il-korsa kollha. Din rajt fuqha tal-mobile fil-għodu u nixtieq ngħid li ħanibda u nipprovi, imma ħanajdlek u forsi tifhimni inti bil-mod ta' kif huma l-ġurnata l-affarijiet jisek
WhatsApp madux, għalija WhatsApp madux mezz ta' komunikazzjoni. WhatsApp eret il-linji ta' xinu mezz ta' komunikazzjoni, ta' xinu mezz li ħanaħdem għax-xogħol bih u xinu mezz li ħannużah biex tikkuntattja l-familjari ħbieb u qraba tiegħi. Ġifieri Flema sens. Ġifieri meta ħanqum, ovvjament meta nqum nagħmel waħdek. Għax hija naturali, nixtieq ngħid li meta nqum nagħmel waħdek fuq il-mowil, ma dik li nagħmlu. U ħatara messaġġ, jista' jkun messaġġ ta' sieħbek, jista' jkun messaġġ tal-imgħallem tiegħek, jew jista' jkun messaġġ ta' xi ħaġa li xrajt inti. Ġifieri bla ma trid qed jimbuttak, il-ħajja tiegħek qed timbuttak biex tuża dan il-mezz ta' komunikazzjoni, ġifieri. Inti isek WhatsApp person hekk l-iktar li tuża WhatsApp. WhatsApp u naħseb as Facebook ma nuża daqstan, ħankun onest. WhatsApp u Instagram naħseb li iktar li nuża. Nistra. U TikTok. Jien TikTok xej per eżempju. Vera? Irrid nfakkar li l-nifsi biex nidħol fuq Jien meta TikTok. ħareġ TikTok, għedtu li tal-18, 19 year olds t-tissa t-ledda jgħamil 3 snin u għedtu mux ħoqot namel sfin jien fuq TikTok. Zittu, għedna ma għaddi. U spiċċajt, qabel ma norqot sija satej, mbabbiet nejt man nies li li jien kien namel sija satej, qabel norqot, mbabbiet spiċċajt. Anka ġilin kurjet ma xaħat, mda zejrek, ġifiri, u l-algoritm tijaw amazing, ġifiri. Nara video 3 seconds, ma għadib bdejt l-li, eżempju... 3 second videos. Le, per eżempju nara 3 second video u nibqa naraħ kollu. U jkun unika video minn sensiela li rajt kollu. Mbagħad f'daqqa waħda jibda jittella ruxmata videos l-istess. Dak l-istil. U issa kariż u hekk, ġifiri. Għazi għox ħat jabat l-ek reel, mbagħad tibqa tara reels. Muxek, nifqet, najlek, ġivirina fuq dil-bicċa ta' xogħol ġlieda biex nieqaf. Biex nieqaf nara, għax inaqisu minn reel ukoll ġieli ħadd idea għal show, ġieli ħadd idea pereżempju għal xi ħaġa biex insajjar id-dar, ġieli ħadd idea ta' tip ta' date li nista' nagħmel, ġi ħadd idea. Ġifieri, ovvjament ikun hemm garbage ukoll u taraħ għal kurzita u titħajm imma jiena proprjament. Xħat minna din li għadni kam rajt issa. Ma jintefa moħħi, onestament. Għawek għaw, għati kompli fake news. Di bħal tal-garax li bħal kajt għoddim il-garax, fake news kien. Fake news, mux ta' vera? Di, konna nitkellmu fuqa. Il-mobile. L-iPhone. Ħarej li għaw, reċenti di tal-mobile, actually funny li għanaf, hemm app fil-mobile tipo l-screen time. U għamilta goal mija jen nifsi biex innaqsu. Kull ġimma titla għalin. Jina jonqos, ja. Jonqos, jina nkun xsebt li naqas, tax nejt kelli ħafna xamel dil-ġimma, u narax your screen time was up this week by 16-17%. Nistra. Li niftakar per eżempju meta bdejt nagħmilha dil-ħaġa xi sena u nofsilu kien xi 8.5 hours, 9 hours kuljum nuża l-mobile, screen time mhix ċajta ta'. Check jakem. 14% up from last week. U kemm hours? 5 minutes. Kemm? 4 hours, 5 minutes. Ġifieri 4 hours, 5 minutes mhux ħafna ta'. Ma still. Fis-sens jiena kien niftakru kien xi 8.5 hours. Tiegħek kien ikun xi 8.5 hours ta'. Mela. Mela kont tidħol bil-FaceTime fis-sodda. Ma konnu saħ ħafna, le ma konx, le, ma konnu saħ jien kollu nużaħu. Jien kollu nużaħ. Jien anka nikteb. Tant kemm ġiet naturali nikteb fuq li jekk ħammu press conference u nikteb fuq il-mobile. Jien naħseb naqsit li ħafna issa għax nuża aktar il-laptop u hekk, ġifieri xorta ċikku briku. Darba waqfitni maġistrat, kont il-qorti qed nirrapporta fuq każ u qatt li inti eżattament x'qed tagħmel kollu fuq il-mobile. Qatt ra nikteb qiegħed fuq il-mobile. Qatt li mela tikbu fuq il-mobile issa. Thank you. Thank you so much. Il-Ġordan, meta konna morna l-Ġordan, kienu għamluħ il-ħaruf. ħafru ġorramel. Nizlu jisa warma, jew whatever, xi tkun, u jisa jħuġu fija. Yes. Ġol pit. Anka l-Libja ħadd ħaruf. Ġol pit. Ġol pit, jisa. ħadd ħaruf. Mela. Jiena nħobbu, u sirt nħobbu meta sifir daw il-pajjiżi u hekk u doqtu u x'naf jien u jsek dik xi ħaġa ġobbi mis-safarex, idduq istra ċejn differenti u l-lum il-ġurnata jsek mankaw Malta, ssib ħafna ċejn differenti. Għadni kif mort l-aħħar darba, taj, qatt ma kont mort. Very nice. Il-ħaruf. Sej mhux xi fen tal-Asian li f'sushi. Vera jew? Għax iż-żejt, jiena weġġani iż-żejt li kell. Imma, żomm,
Asian food, il-deep fried u hekk, huwa Asian food kummerċjali sewwa. Ġifieri, il-Chinese sa' 15 sena ilu, dak ikissinni. Kollox moqli u x'nafjena. Però still, minix jiena tini aġinu pizza. Nejx fuqhom. Taljan inti mela, Mediterranju. Mediterranju. Mhux Taljan istax. U inx tiġi? Jiena fejn jidħol l-ikel, bnidem moody ħafna. Per eżempju, anke meta jsaqsuni x'inhi d-diska favorita tiegħek? Jew xi stil ta' mużika l-iktar li tħobb. Jien moody ħafna. Xi diska favorita tiegħek? Le, Le, vera, M'għandix. Tfaqqi li issa, Għax jiena kif taqbad tgħid, skont il-burdata li nkun għaddej minnha. Eżempju bħalissa qed naqra iktar moħħni li nkun healthy. Allura awtomatikament ikelli vera nħobb bħalma huma burgers, chips, affarijiet moqlijin. Meta nikola ħan nieħu pjaċir biha, imma wara ftit minuti ħaddejjaqni. Taf xi weġġa jien? Suru qatlek li jemek? Laqa xejn. Ma nafx konsidajt. Meta nordna burger, per eżempju, kolli bżonn hekk, jien għandi bżonn comfort food tajjeb. Nordna burger u ma tissodisfalikx il-kriterji. Il-kaloriji kollha xejn. Cheat meal għal xejn basically. Bażikament ġrat l-bira, sewa fil-għaxija. Għan semmiha. Għax għadni frisk mid-dizappunt. So, Kif kienet l-istorja ġifieri? to be fair, ordnajt burger u bqajt inżidra l-affarijiet. Zvijajt naqam il- Ma xiex per esempio hekk minn fuq app il-delivery. Biex ma nagħmlux reklami, sewa. Xej, u kien hemm option biex iżidilha u tiġi mostru dil-burger u ġiet mostru. Imma mbagħad kemm ġiet mostru li tipo overkill. Ja. Taf kif? La Maltija ġifieri. Burger da zblokka flex kien fiha. Kellek permess? Applikajt Kien għal-permess? naqsama minn nofs. Isma' jiena ma nitħax bik fuq dil-ħaġa għax jien għajnejja kbar minn zaqqi. U kemm inni nagħmel il-fasting iktar u iktar. Tifasi, minn kajat namela. Sibta tajba ħafna. Fat l-għu l-ikla di di. Bil-fasting li ġrali l-istonku ċkili. Allura għad ġili naħseb bil-moħ ta' kif kont qabel. Ġifieri li ġiġ burgers niflaħ nikollhom. U tikoll ġiġ burgers? Kun bil-ġuħ, Ġiġ burgers, vera? ġiġ burgers, bil-chips Naħseb qatt ma kelli ġiġ magħhom, burgers. bil-dizerta. Jena kon nikol, ħafna kon nikol. Imma ovvjament beda jirrefletti u ġifieri bdejt neħxin. One, bdejt inħossni drained, s-sena l-oħra sibt il-pressjoni għolja. Vera. Mela, jena s-saxħa tiegħi tajta bis-sieq. Jena dik id-droga tiegħi. L-ikel? Jena drogi jek qatt ma missejt. Imma l-ikel dejjem ġifieri ġlieda biex ma nikolx. Istra. Ġifieri għad nisallum, kwet nitrenja, kwet nikol sew. Kif nara ikel l-inħobb, jaqbatni naqbat Għalek t-trejnja? nitrenja, mux regolari daqs kem kont, imma prova darbtejt li ta' fil-ġimma nżomma, kem jista' jkun. Imma l-ritnajlek bdi tal-fasting, għek di għajnija mikbar minn zaqqi. Għax inkun, per eżempju, ordinajt, ħafna iktar mill-li kem niflaħ nikol il-lum. Indik ftit li xejna milax, nħos gild kbira meta naħli l-ikel li ħaġa għandi nagħmel, nordna l-ikel u naħlih, il-ħaġa li ħanar mill-ikel tweġġani minn ġewwa, imma nifmek tal-fasting għax jiena waqaft mhux ma nagħmilx fasting as-saġġ, imma jiena għandem isu mit-8 ta' filgħodu 8 ta' filgħaxija standard, imbagħad ġieli tkun iktar ġieli tkun inqas, imma bħala regola ġenerali 12 siegħa jisu kuljum. U qabel kont nikol f'nofsinhar. Naħu xaġa fil-ħodu, f'nofsinhar fil-għaxija, u fil-għaxija ovvjament, l-amur id-dar, nħaseb jisiru l-10 u tikol. Waqaf nikol fil-għaxija u sirt nikol ikla waħda biss f'nofs il-ġurnata u inqast. Inqast ġifieri 10 kilos. Ek biss, minn ma nitrejni xi ħaġa. Issa nixtieq nibda nitrejn nagħmel xi forma ta' training sewwa. Imma Biex tibbalkjana, le imma onestament biex tiżvoga. X'inhi r-raġuni xieq titrenja? Għax dik tagħmel differenza sħiħa ta'
il-tip ta' training li ħat għamel u għek ta' differenza x'inhi raġun. Biex kemm jista' jkun ma jkollix il-mobile fidi. Jew ma jkollix attenzjoni tiegħi fukata fuq xi ħaġa biss, waħda hekk u taqtam il-ġurnata tax-xogħol, frankament il-ġurnata tax-xogħol kif inhi. Tiġri barra, mal-computer, mobile, whatever, ġifieri kemm jista' jkun moħħi jkun anqas sija u nofs. Imma rrid xi ħaġa, jiena I get bored, ġifieri l-gym I get bored easy, rrid xi ħaġa hekk naqgħu. Mustra. Naqa' hekk. Boxing ma sax immur, jekk naqra xi daqqa. Bat mur taqra l-aħbarijiet, xi blek għajek. X'nista' nagħmel? Ismani, hemm ħafna ta' affarijiet. Jiena l-iktar l-insib tajjeb daqs kemm nieħu gost. Immur fuq xi beach u nagħmel workout fuq il-beach. Għalija l-isbaħ ħaġa tkun. Workout fuq il-beach. Mela. Kun qabel ma telat ix-xemx hekk tasal tkun taqas telat ix-xemx. U intu tagħmel il-workout hekk bil-mod qed tara x-xemx tiela u hekk. Ġaqtajt li qalbi tqum qabel ix-xemx. Għalfejn. Sa tbija da jekk nibda nqum qabel ix-xemx. Nispiċċa sa tlieta wara nofsinhar naqa' żorba. Le, mhux hekk jien nagħmilha għax wara nofsinhar ikolli naqra gap bejn ix-xogħol u meta mmur indoq. Allora ngħid Palissa nista' wedding season Le, njaffi mhux hekk. ħaddejt, Allura ngħid filgħodu dir fis-sajf ma jnexxilix nagħmel aktar il-mezzu nagħmilha li mmur filgħodu mmur il-beach, mmur ħafna drabi ir-Riviera fejn ħafna taraġġ. Allora nitlgħu ninżel Bil-ġimgħa it-taraġġ u mbagħad nagħmel workout hemm fuq is-sementa. Nerġa' nitla' dan. U mbagħad fl-aħħar kif inlesti naqbes waħda l-baħar, tifriska daqsxejn, tixxotta, kafe minn hemm fuq Kafe minn hemm fuq. u nerġa' mmur lejn id-dar. Dil-ġimgħa mort wekket da tarax. Isma' ma nafx minnu l-perit ta' dak it-taraġ, però jew minn għamlu dak it-taraġ imma għandu bżonn naqra restructuring. Tafx ġitni f'moħħi. Għax inkonsistenti. Ġbaz. Lasta moħħi qal missu jkun hawn zipline hawn. Biex għall-inqas tinżel tiddenden. U darba tlajtu barbecue dak. U qatt ma ninsija l-esperjenza. Tlajtu lura, nżil tinżel. Nżilt u bat offrejt il-ġaħad biex nerfa l-barbecue. Ma kienx barbecue ġifieri minn hawn faċċata, ma Żejjed, mhux il-weight tiegħek. u qed ngħidlek sa nofsi waqf xi tliet darbiet fit-taraġ. Mustra. Speċjal l-istampi. Thank you. Għawek kien hawn sut. Sut. Inti u s-suits. X'in ir-relazzjoni tiegħek magħhom? Nħobbhom, to be honest, dejjem ħabbejthom. Imma qed tinbidel ukoll id-dinja tal-menswear jew smart clothing whatever. Isa sar ħafna iktar casual. Jiena rigard s-suġġett għandi mixed feelings. Xob tħallat bej iż-żewġ modi. Jiena ħobbhom is-suits ħafna. U speċjalment għamilt 3 snin brand ambassador tal-Vortex. You know, like, sabiħax meta tmur u għandek is-suits differenti, għandek l-ingravajiet differenti, ċfuf, zraben, you know, casual, li jkunu suits imma naqra iktar casual. Vera sabiħa. Mbagħad innotajt li kull ritratt li għandi dejjem bil-ġlek. Ukoll. Li mbagħad pereżempju fis-sajf, l-aqwa tas-sajf, mhux sa tilbes ġlek. Tifhem? U kont niġi nispiċċa nħossni qas kellix nilbes fl-aqwa tas-sajf. U fil-verità kif qed tgħid illum Tux ħafna ritratti. Le, ma meta persi kont brand ambassador bil-fors kien ikolli nħu ritratti ntallaħħom. Le, ma l-punti għali kelli gwardarobba, jien għandi gwardarobba għandi section minnhom kollha suits. Fimt ġifieri kuluri differenti tas-sajf, tax-xitwa. Fimt nibda ngħid ma doffi. U mbagħad casual kont neħel, ma nkunx naf x'naqbad tilbes. Imma luckily din l-aħħar sena qed nordna aktar pereżempju nara online u pereżempju nara t-shirts, nara baggy u kun iktar komdu, iktar relax, qed tifhem? Jiena dik li qabel konnu peċir nilbes ġlek. Imma l-ġurnata peress li nkun ħafna fi ġlek jgħidu x'naf jien isni meta niġi biex noħroġ jew hekk peċir il-kumdità. Per eżempju t-shirts u qabel qaskun ma kont inħares lejhom to be honest. Imma llum il-ġurnata jisni speċjalment fis-sajf kif tissemmi. Mhux hekk. Imma ġbuni ħafna. U x'tilbes iktar ma t-shirts is-sikkati jew loose hekk baggy? Tan-nofs salam sikkati jisni kif ġej minn 3 sigħat ġim u laqqas. Laqas baggy jekk issa kemm hemm. Isni hemm. 2000. Issa reġgħu moda għax
rajt dawk li jitset li meta kon zaħir, kon iġilat mommi biex ma nilbis. Li kont ħadd mandħuti. Għaxina zaħir, allura kull sena kont nirċievi bar taħwi jiex mandħuti. U dil-ġimma rajt, kont qed nara Love Island u daħal wieħed u daħal jeans għandu ħafna bwiet. Yes, naflu huwa. Daw reġgħu ġew moda. Qed jiena nipprova nkun avventurus ndaj bridge between x'inhu moda llum mhux kien moda imma u hekk żgur li hemm xejn beżda għalzi li għaskemm iġġieled mobi biex ma nilbsux. Daw tal-blu ħafna bwietek. Istra. Ċekka tagħmel fi drive-by. Il-moda iddur ħafna wkoll, però nemmen ukoll li jkun anke l-karatteristika tiegħek ta' għax il-fażi li tkun għaddej minnha, jien għaddejt minn fażi s-suits kienu mod kif li nħossni pulit u nħossni nista' nirrappreżenta x-xogħol tiegħi fis-solar panels, allura meta timmur għand in-nies nħossni bes pulit, like titkellmu fuq investiment ta' ċertu flus, isek nista' tmur t-shirt imqatta jew t-shirt baggy u bil-jeans u hekk. Għalkemm illum inbidlet ukoll xi illum U fatt hekk kont se ngħidlek, illum il-ġurnata nagħmel hekk. Għax inkun għaddej minn meeting tal-mużika għal meeting tax-xogħol għal ħaġa oħra. U ngħid x'għan nagħmel ħammur l-istudio bis-sut għax wara għandi u mhix komda. U mhix komda hekk. Allura bdejt nisib naqra triq tan-nofsi ma jogħġbunix dawk il-polo shirts. Ġbiri dawk il-t-shirts blon, Nżommu sħana. ma jogħġbunix, mhux l-istil tiegħi xejn, ġifieri. U li spiċċa jiġri, allura bdejt ngħid mela t-shirts, u nsib t-shirts plain, imma komdi, jeans u ħammurru. U f'ġurnata waħda ġieli nkun għamilt appuntamenti tax-xogħol, mużika, għajt sejr inkanta x'imkien, ma jkunx tiex sewwa, jkun xaġa aktar easy u casual. U nkun għamilt littament ġurnata sħiħa, u kol mort intervista ta' television bieħ ġurnata sħiħa. Ġifieri jekk naraw t-shirt ikun rak ġurnata s-sejr. Ovvjament mhux flaqwa tas-sajf sewwa. Mhux flaqwa tas-sajf, ġol karozza dejjem ikoll. Il-materjali għallem ukoll, jiena l-ewwel inħares, ma diġ inħares lejn il-look iktar lejn materjal, għax anke smart clothing jiġifieri u ħafna suits il-biesi u x'naf jien magħmuli minn materjali li jaħdmu kontrina fis-sajf, jiġifieri viscose, polyester, li jżommu sħana fihom infushom u l-materjali organiċi bħal huwa cotton u x'naf jien. Tiskanta d-differenza li għamlu, apparti li jservuk u mhux naf xejn libsa li għandu missieri li kien xtara 40 sen ilu għadha tal-ekwali, mbagħad xi drabi tixtri u tord online xi libsa. Wara xi tliet darbiet tisfaxxa fix-xejn. Ekku. Dik interessanti, Bla tarf? Sen niftakar. Senna, għax naf biċċa mill-lyrics. Ejd l-lyrics, dal-moment kem għawdejnie. Kem stennejni. Kem stennejni. Dal-moment kem stennejni. Tnej fl-imkien. Ħdimna għalih. Forsi. Ġata, mħabti għali tiġa tkun blat. Ija blat. Ija blatar. Ħassarta. Isma' kompli għara l-aħbarijiet. Ħassarta. Imnallajtu għomlok full prompter il-klim li tittaqra naħseb. Vera, għanajli. Li, isma' nispera ma namlux xi senti oħra nistendew biex nerġgħu niltaqgħu issa. Vera, isma' vera tħares li, ma tħares li għaw tizidu. Jena kun nishtiq li nduq naqa minn kollox, imma isni qed niddejja għax naqra cringe li nidħollok ġol plat. No, for xbuj. Duqa. Tafx, isa ħelwa ta' torkek. Titi duqa? Jila lek offri, lek to be honest. Fimtek. Ġbidi carrot cake inti rajtu? Deconstruction. Deconstructed. Carrot cake taqbess fuqa. Ma vera tajba. Bada nek naqsor bemmek jisu. Tal-betti. Dak l-element sajfi. Very nice. Tajba. Għalli min jarak, Cheers, brother. Appeċin narak. Tantiħor. Sintej oħra. Ekku. Għamlu l-appuntament. Appuntament tan. Jina li Carter, strata tajba, nselmilkom. Jina kert ħallejja. Blatar. Blatar, fek.